Permessa u d-disa fi Pjazza San Pietro fil-Vatikan, il-Papa Franġisku fetaħ il sinodo tal li se jisir bej l-erba u d-disa ta' dan il-xar. Għajna bosta f'dawn il-jim se fuq il-Sekretar ġenerali tas sinodu il-Kardinal awċi Mario Grek, li se jkun din il importanti fl-imkim ma' s segretarju suwarna libes kwart. Il-ħart ta' n-nissoru kim meqjus pala storiku e ewwel darba mara in kariga fil-sinodu u kariga għolle fil-Vatikan. Waqt dan is-sienjedu fejn tiġu diskuss il tal-ħajja u l-missjoni tal-Knisja se jieħdu sehem 464 persuna bejn kardinali, is-sfijiet, l reliġjużi u anke lajti. Dan is-sienedujiet is pala pass importanti għall-Knisja Kattolika għax għall-ewwel darba l-ajċi jġilu anki nisa se jkunu jistgħu jippartiċip mo' sħiħ. L-aċisof Maltiċ ar'cicluna u wkoll jinsab preżenti. Hemm suġġetti varji li se diskussi eventualment ventwalment permezz dokument qed titieħed vot fuq biex imbagħad jitwassal il-Papa. Dam inkludu temi sensitivi paċċa li bat, jek il-qassis għandhom xie id-berik ta' kapitalisti għessess, il-sagrament ta' zwiċ li nisid divorzjati u l-ordinazzjoni ta' dijak nisa. Suġġetti oħrajn huma l-faqar, il-razzizmu, il-tribalizmu, id diskriminazzjoni kontra personi b'disabilta u traffika roman. Fost l-attivitajiet pjanati waqt il-sinudu, empellegna naċċa l-partiċipanti fit-12 ottubru, waqt il-ħamis fil-axija, 17 ottubru, il-Papa Franġisku sejmeċi momenta tal-fi pjazza San Pietru, għal-migranti u refugjati l 25 ottobrum bat il-Papa se jitlob il-talba tal-Rusalju fil-ġonna tal-Vatikan.